kulħadd jaf il-motivazzjoni għal dal-programm. Fi frar ġew 600. 604 biex inkun preċiż immigranti illegali. Għaw diskussjoni fil-pajjiż dwar x'qed jiġri. Għandna għalfejn nallarmaw irwieħna skont l-azzjoni nazzjonali mhux biss għandna nallarmaw irwieħna imma għandna niddikjaraw stat ta' emerġenza. Għaliex? Illum qabel għada. Illum qabel għada. Illa li x'aħna bħala Partit Azzjoni Nazzjonali din il-kwistjoni ma rajnix illum, ma qajjimniex illum, ma din il-kwistjoni rajniha mill-boġġe aħna u kien propju sentenilu fil-ewwel laqgħa tal-partit, tal-formazzjoni tal-partit ġew għall-Fenixja, fejn konna qajjimna din problema kbira u għedna kemm kbira. Għaliex illum stat il-programma? Rispondu mistoqsija. Għax illum, ma ħan nispiċċa, għalla li xtrarina din il-problema, konvenjentement kollha kemm huma tliet partiti l-oħra ħarġu għalina. Ajruna u razzi u kollox minn kollox, tajjeb. Barra minn hekk, fl-elezzjoni ġenerali, jekk tinnota u jekk tiftakar, l-ebda ħadd minnhom ma ddiskuta l-problema tal-immigrazzjoni illegali u ma kienx hemm program wieħed u wieħed fuq din il-problema u aħna bqajna ngħidu fuq. Ma kienx hemm program. Wieħed fuq din il-program fuq il-program. Program elettorali mhux tat-television, ok. Le, anke fuq television, ma kienx hemm program fuq l-immigrazzjoni illegali u qatt ma qajjimniha fi żmien l-elezzjoni il għaliex il-partiti l-oħra kollha kemm huma konvenjentement din il-kwistjoni tefgħuha taħt it-tapi. Mela. Anzi, rabtu l-ħal tal-kandidati tagħhom biex ħadd ma jiddiskutiha u min iddiskutiha ċensuraw. Ġewzi, mistoqsija risposta għaliex stat emerġenza. Stat ta' emerġenza illa għaliex il-gvern illum tiela fil-kontroll. Laqqas jaf il-gvern kemmaw u l-ministru jgħidilna nisfidaħ jgħidilna kemmaw vera nis għaw Malta jgħidilna illum mhux vera il-figura li jgħidilna laqqas nemma. Saqsini u batti ġa sedej illum mhux vera. Mhux vera illa għaliex tant ilhom ituna tant ilhom ituna figuri differenti. Tant liftu l-kontroll, tant ilhom jaħarbu jmorru law u joħol, laqqas tafu fejn huma dawn.